Fil-21 ta' Novembru li għadda l-Prim Ministru Lorenz Gonzi inawgura dik li sejħet bħala pjazza ġdida fil-Belt Valletta li jissemmi tal-Gran Mastru La Vallet illi kien il-fundatur tal-Belt Kapitali Maltija. Dakinhar kien intqal illi l-inaugurazzjoni ta' din il-pjazza kien jimmarka t-tlestija tal-ewwel fażi tal-proġett ta' Bib il-Belt. Il-ġimgħa filgħodu 9 ġimgħat biss wara iżda numru ta' ħaddiema deru jaqilgħu parti mill-pavimentar f'din il-pjazza u dan wara problemi illi huwa mifhum li żviluppaw. Il-ġimgħa filgħodu wkoll tneħħa minn wara l-istatwa ta' Gran Mastru La Vallet poster kbir li kien ilu hemm sa minn dakinhar tal-inaugurazzjoni. Fuq dan il-poster kien hemm il-proġetti li suppost twettqu mill-Gvern fil-Belt Valletta fl-aħħar 5 snin. Iżda kif il-ġimgħa filgħodu tneħħa dan il-poster inkixef scaffolding illi hemm ma' bini illi jistwana ħafna fl-isfond tal-istatwa tal-fundatur tal-Belt Valletta. Lapida bl-iżem tal-pjazza illi kienet inkixfet dakinhar tal-inaugurazzjoni u li kienet neħħiet immedjatament wara l-istess inaugurazzjoni sal-lum għadha ma reġgħetx tpoġġiet f'posta.